Ħatirbħuhom dawn l-elezzjonijiet? Jiena, inti għat-tim jinżel biex jilgħab biex jirbaħ. U naħseb jekk isir sondaġġ illum, riżultati jkunu differenti. U jekk isir sondaġġ 15 oħra, 3 xhur oħra, 6 xhur oħra, sena oħra, riżultat ħajkun differenti. Ġifieri ħatalqu l-gap qed tgħid? Jiena fiduċjuż, mhux biex li nagħlqu l-gap. Li Adrian Delija jġib iktar minn Joseph Muscat. It-tmiem ta' kapitlu u l-bidu ta' ieħor. Hekk ġie deskritt jum il-gradwazzjoni ta' Domain Academy, akkademja li fiha studenti jkunu jistgħu jattendu għal korsijiet li jkopru diversi setturi fid-dinja tax-xogħol. Iċ-ċermen tal-Akkademja, Nick Kallus, spjega suġġetti differenti li tkopri din l-Akkademja prestiġjuża. Għandna nofru diversi courses, computer studies, IT, management, leadership, education, sports, nursing u koll. Illum li rajna gradwazzjoni ta' University of Hertfordshire, studenti ta' din-Università fil-computer studies, fil-management u leadership. Huwa kompla jispjega kif l-Akkademja taħdem bi sħab ma' żewġ universitajiet prestiġjużi Ingliżi. Domain Academy hija Higher Education Institution, aħna partners ma' żewġ universitajiet Ingliżi prestiġjużi, ħafna University of Hertfordshire u University of Derby, u aħna nagħmlu d-diplomas u degree courses hawnhekk hawn Malta. Fil-studenti li jistudjaw magħna jkunu qegħdin jagħmlu eżattament l-istess kors las li kieku qegħdin jistudjaw ġewwa l-Ingilterra fl-Università stessa. Alison Calvert, waħda mill-gradwati u om ta' żewġ titfal, qasmet magħna l-esperjenza tagħha dwar id-deċiżjoni tagħha li tkompli tistudja. Kienet esperjenza sabiħa ħafna, għamilt ħafna ħbieb. Kienet ovvjament esperjenza naqra diffiċli wkoll għax għandi l-familja għandi żewġ tfal. Imma ngħidlek il-verità ħadd Endeavour Scholarship u għamilt ħafna kuraġġ biha wkoll u għenitni biex nasal hawnhekk illum. Il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preka li kienet preżenti għaċ-ċerimonja tal-gradwazzjoni saħqet mal-gradwati l-ġodda sabiex ikunu forza tal-inklużjoni. Hija tenniet li f'dan iż-żmien ta' tranzizzjoni qudiemhom l-istudenti għandhom jippruvaw isibu l-ħin sabiex jaħsbu fuq u jgħinu nies bi problemi soċjali. Intant matul is-serata l-Bord tal-Akkademja ippreżenta donazzjoni ta' 5,000 euro lil Malta Community Chest Fund. Feluq il-25 sena mindu twaqfet l-Assoċjazzjoni tal-Ħaddiema Soċjali t-telet serata ta' qoti tal-premijiet fejn 7 ħaddiema soċjali ingħataw premju għal-ħidma tagħhom fih dan is-settur. Ruth Staffraċ, waħda mir-rebbieħa b'riżultat ta' dedikazzjoni kbira f'xogħla, tkellmet ma' One News dwar l-esperjenzi tagħha bħala ħaddiema fil-qasam soċjali u x'tixtieq sabiex ix-xogħol f'dan is-settur jitjieb. Jiena bħala xogħol tiegħi nintaqa' ma' familji u ma' tfal li huma vulnerabbli ngħinuhom biex naraw f'liema sitwazzjonijiet jgħixu u jekk hemm xi tip ta' abbuż nistgħu naraw kif nistgħu ngħinuhom biex joħorġu mill-abbuż, naraw x'tip ta' azzjonijiet nistgħu nagħmlu. Nixtieq li nkomplu nikkolaboraw ma' professjonisti oħra biex is-servizzi li aħna noffru nkomplu ntewbuhom, noffru iktar kwalità tajjeb għal persuni li huma sfortunatament żvantaġġjati li għaddejjin mid-diffikultajiet blan biex intejbu daw is-servizzi. Il-Chairperson tal-Assoċjazzjoni tal-Ħaddiema Soċjali Charlene Martin tenniet li bħalissa isiru diskussjonijiet sabiex jinstabu modi u soluzzjonijiet ta' kif l-assoċjazzjoni tista' tisponi s-servizzi li toffri. Aħna dejjem nimmiraw li ovvjament is-sitwazzjoni li jiltaw aħna nissapportjaw is-social workers, is-service providers u anke l-gvern tal-ġurnata sabiex huma
anka ifasslu liġijiet li jirriflettu x-xogħol li aħna nagħmlu u biex aħna nkunu nistgħu naħdmu anka fix-xogħol li nkunu għaddejjin bih. Preżenti għall-loti tal-premijiet kien hemm il-President ta' Malta Mary Louise Colleiro Preca flimkien mal-Ministru Michael Falzon li saħħu dwar il-viżibilità li għandu jkun hemm f'dan il-qasam. Il-Ministru Falzon qal il-Gvern se jkun ta' spalla għal din l-assoċjazzjoni, speċjalment permezz ta' emendi f'liġijiet li affettwaw ix-xogħol fih dan is-settur. Waqt is-serata ġie osservat ħin ta' silenzju b'rispett tal-memorja tal-attivist soċjali Charles Micheli u Krista Formosa, ħaddiema soċjali li mietu matul il-jiem li għaddew. Ġimgħa wara l-mewt taż-żagħżugħ Zakmeli f'Paceville, il-ħadd kmieni filgħodu il-katavru tiegħu għadu ma natax ir-rilaxx għad-difna mill-maġistrat inkwirenti. Dan hekk kif għadhom għaddejjin diversi testijiet tossikoloġiċi sabiex jiddeterminaw il-kawża tal-mewt tiegħu. Ikkonfermaw dan sorsi qrib l-investigazzjonijiet li qalu li sa issa qatt m'għandhomx f'idejhom ir-riżultati ta' dawn it-testijiet li se jistabbilixxu wkoll jekk Meli kienx taħt l-effett ta' sustanzi illeċiti jew inkella l-alkoħol. Dan hekk kif sa issa ġie determinat li d-daqqa ta' ponni lill-Bulgaru Denis Dovko tal-Meli ma kienitx il-kawża tal-mewt tiegħu u lanqas ma kellha l-ebda rwol fil-mewt. Madankollu ma hemm l-ebda dubju dwar din id-daqqa anke jekk l-awtopsja mhux konklusiva li saret stabbilit li ma hemm l-ebda marka ta' vjolenza fuq iż-żagħżugħ. Matul din il-ġimgħa l-Pulizija komplet tiġbor u tistudji iżjed filmati tal-kameras tas-sigurtà tal-madwar filwaqt li kelmet aktar persuni brabta ma' dan il-każ bil-mewt ta' Meli sa issa jibqa' misteru. Tantu hekk li dan il-każ sa issa mhux qed jiġi trattat bħala omiċidju iżda bħala mewt. L-inkjesta brabta ma' dan il-każ qed titmexxa mill-Maġistrat Claire Staffrad Zamit. Wasal sa fl-aħħar għalik il-ħelsien, beda sa fl-aħħar għalik l-eże żmien. Dawn huma żewġ versi mill-innu tal-ħelsien li l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien il-Perit Domintov kien ikkummissjona lil kompożitur magħruf Mikis Theodorakis biex jikkomponi il-mużika tiegħu. Marzu li huwa sinonimu ma' din il-ġrajja tant importanti fl-istorja ta' pajjiżna se jara li l-Partit Laburista jiċċelebra jum il-ħelsien ftit aktar kmieni mis-soltu. Minħabba li l-31 ta' Marzu din is-sena se jaħbad fil-ġimgħa mqazza, il-Partit Laburista ħajkun qed jikkommemora id-39 anniversarju ta' jum il-ħelsien nhar l-24 ta' Marzu. Ħatkun ċerimonja illi wieħed m'għandux jitlef għax fiha ħankunu qed nuru illi l-ħelsien ma spiċċax mat-telqa tal-Ingliżi, ma jfissirx illi nqiegħdu l-fjuri fuq dan il-monument, imma l-kisbiet ta' dak iż-żmien qed narawhom f'kisbiet illi l-Partit Laburista u Gvern Laburista illum qed jikseb. Iċ-ċerimonja ta' nhar l-erba' li ġej se tara qatt ta' preżentazzjonijiet bisfin filwaqt li d-diskors tal-Prim Ministru mistenni jiffoka fuq ir-relevanza tal-ħelsien għallum il-ġurnata. Iċ-ċerimonja bis-swit l-għolja tal-ħelsien se tibda fis-7 ta' filgħaxija bil-Prim Ministru u l-uffiċjal tal-Partit Laburista sussegwentament qiegħdu bukketti ta' fjuri f'riġlejn il-monument tal-ħelsien. Il-Korp tal-Pulizija jinsab f'pożizzjoni li jibda proġett pilota biex il-Pulizija jkollhom fuqhom kamera żgħar li jieħdu filmati ta' dak kollu li jseħħ qudiemhom. Miżura oħra li tista' tixħed dawl fuq każi li affaċċjaw il-membri tal-Korp.
Tkellem dwar dan il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Kutajjar fil-programm Xarabank. Li wasalna biex inniedu pilot project li ħan introduċu il-body cameras fuq il-Pulizija tat-Trafik. Ħanaraw naqra kif ħajmur il-proġett, jekk il-proġett imur tajjeb, da ħan istenduha, it-tieni parti tiegħu ħajkun għal dawk il-Pulizija li jkunu duty ġo Paceville. Affaċċjat bl-allegazzjoni li l-Pulizija f'Paceville issibhom jieklu jew jimxu bil-mowbajl, wieġeb kif l-aħħar 5 xhur f'Paceville kien hemm numru kbir ta' spezzjonijiet. Kellna il-fuq minn 2700 persuna li ħarriknihom fuq tipjib ġo bars. Dan mu qed jagħmlu xejn, il-Pulizija qed jiklu l-pizza ġifieri u qed jiklu l-kebab. Tajna pereżempju fuq is-670 akkuża fuq persuni li kellhom jew kontenituri tal-ħġieġ f'idejhom fit-triq, jew kellha għamlu konsum ta' alkoħol fit-triq. Dan barra n-numru kbir ta' interventi fuq inċidenti żgħar bil-potenzjal li jgravaw. B'mod mill-aktar ċar il-Kummissarju tal-Pulizija spjega kif żdied in-numru ta' pulizija f'Paceville. Sal-2014 fl-eqqel tal-attività mit-tnejn sal-ħamis f'Paceville ma kienx ikun hemm pulizija biex issa hemm 20. Il-ġimgħa u s-sibt fejn qabel kien ikun hemm 12 il-pulizija, issa hemm 30. Biex nhar ta' Ħadd qabel kien ikun hemm 12 u issa 25 pulizija. Dawn jingħaqdu magħhom pulizija oħra bħal ta' Rapid Intervention Unit, l-Special Intervention Unit tal-ALE, tas-sezzjoni tal-klib u tat-traffiku.